Inselmilkom merħba l-programm ieħor Kuxjenza. Illum il-programm se niddedikaħ stejjer ta' fostering u anka adoptions, imma huwa programm li huwa uman ħafna, kun hawn ħafna tfal li fil-familji bioloġiċi tagħhom ma jkunux jistgħu jgħixu għal diversi raġunijiet, imma llum hawn familji li jiffosterjaw u anke adottaw, u allura llum se nidħlu ftit fuq l-istejjer tagħhom. U ħanibda bl-istorja ta' Jana. Jana Polidano, għadek żgħira, Jana kemm għandek 20? Għandi 20. Għandu 20 sena, għadek fjura, 20 sena, għadek żgħira ħafna, però għandek storja interessanti immensament illi meta bdejna nitkellmu bdejt ngħid għandek storja kbira mhux ħażin. Mela inti kont qed tgħidli li meta twelidt inti mal-ewwel ma stajtx tgħix mal-familja bioloġika tiegħek. Tispjegali ftit? Jiena malli twelidt il-mommi tiegħi kellha problema tal-addiction. So meta twelidt waqgħet taħt care order mill-ewwel. U ftit wara ħaditni n-nanna kienet. Dik hija interessanti ħafna li bqajt fil-familja l-hekk hija storja unika ħafna. X'tiftakar fit-tfulija tiegħek meta kont qed titrabba, kont imċaħda mill-mama, imma xorta bqajt taħt l-istint matern u kienet in-nanna tiegħek, allura xorta bqajt fil-għożda tal-familja. X'tiftakar kif kienet it-tfulija tiegħek? Bħala tfulija kelli tfulija mhux daqshekk diffiċli. Kont ngħix man-nanna, sorry. Le ma jimpurtax. Rabbietni n-nanna, kelli tfulija kważi normali. Kien ikolli xorta kuntatt mommi u trabbejt b'daqs li kieku kelli familja normali. Sewwa, u l-aħwa trabbew miegħek? Oħti l-kbira biss trabbit miegħi. Sewwa. U innotajt li bdejt tgħid kważi normali, għaliex kważi? Kien hemm xi affarijiet li forsi ħassejt li jien naf forsi batejt meta kont żgħira? Ovvjament in-nuqqas tal-mama tħossu meta tkun żgħira bejn fil-li tkun hemmhekk u fil-li ma tkunx tista' taraħħa. Tinduna li dak iż-żmien meta tkun żgħira tinduna li jisek tkun naqra differenti minn ħadd ieħor, tgħix man-nanna, bla mama, bla papa. U naħseb konna raħħa naqa' differenti. Però alla jbirek inti llum għandek 20 sena diġà anke meta kellimtek matura ħafna. Però l-istorja tiegħek ma taqafx hawnhekk, interessanti ħafna. U meta sirt taf li l-mama kellha sfida li speċi ta' ma setax, għax mhux għax ma riditeks, għax ma setax. Mbagħad aċċettajta matul iż-żmien jew domt biex sirt taf li ma setax il-mama? Domt biss sirt naf. Jien nisu sa xi 8-10 snin sirt naf li l-mama għandha problema ta' droga. U sirt naf għax kont nipprova noqgħod nissemma hekk għax jiena il-familja tiegħi in-nanna li rabbietni u l-mami qatt ma rriduni nkun naf li kellha problema ta' droga. Kienu jippruvaw rabuni sew kemm jista' jkun biex ma nħossniex differenti minn ħadd ieħor. Però mbagħad ġara li matul iż-żmien u għadek vera żgħira 20 sena li l-mama ħallietna u eventwalment anki n-nanna u xek. Spjegali ftit forsi naħseb kienet diffiċli ħafna għalik, ovvjament, kif x'tiftakar milux wisq fil-fatt. In-nanna li xi. In-nanna xarejn ilu. Xarejn ilu. Iva. Ta' 15 sena mietet il-mami. Dak iż-żmien kont qiegħda fil-proċess li nġi fostered ma' toħti għax in-nanna kellha problema tad-demenzja. Bdiet bid-demenzja. Mietet il-mami u bdejt ngħix moħħti. U dak iż-żmien li mietet il-mami bdejt nipproċessa wkoll it-telfa tan-nanna pers li bdiet tbagħti bid-demenzja aktar. U issa xarrej ilu ħallietna n-nanna wkoll. U l-għat kondoljanzi u jiddispjaċina ħafna x'telfa għaddejt minna waħda wara l-oħra. U l-proċess ta' oħtok issa ġejt fostered mill-oħtok ukoll?
Iva, ta' xi meta kellha jisu 25 sena bdiet taqdim il-proċess biex tiffosterja lili u l-nissa jisu naħseb 5 snin fostered minn uħti. Xi ġmiel, u kemm hemm bejnek u bejn uħtok? 10 snin. 10 snin, proset. Storja veru sabiħa remenda din, u bat nitkellmu ftit fuqha, ġifieri mhux veru storja li minkejja tant dbatija żgur. Dbatija żgur li batet il-mama, dbatija tan-nanna, dbatija ta' oħtok, dbatija tiegħek. Però hemm ħafna wkoll stejjer sbieħ għaliex hemm ħafna mħabba wkoll il-mama fdatek man-nanna. In-nanna tagħtek min jaf kemm tagħtek imħabba u kemm felħet. U mbagħad fil-proċess oħtok riditek biex tibqa' dejjem imħadna mal-familja. Minkejja dbatijiet tħossok ukoll imbirka l-fatt li bqajt mal-familja, ġifieri dejjem kien hemm xi tal-familja li jieħu ħsiebek? Iva, ħafna. Eżempju, meta mietet il-mami kien hemm dik in-naqa' biża' meta n-nanna wkoll bdiet bid-demenzja li jaf nista' mmur ġostitut jew ikolli niġi fostered jew adottata minn xi ħadd ieħor. Imma ħossni mbirka li uħti ħaditni taħt il-kappa tagħha. Iva. U kieku jkolli ngħidlek kemm tifhem id-tbatija ta' tfal oħra li ikollhom jiċċaħdu għal diversi raġunijiet, għax irridu ngħidu din kull familja għandha l-istorja tagħha u hemm ir-raġunijiet, hemm id-dbatijiet, m'hemmx għalfejn ippuntaw swaba, kemm tifhem tfal illi ma jkunux jistgħu jgħixu mal-familji naturali tagħhom. Naħseb nifhimhom ħafna għax jiena għandi ħbieb personali wkoll li huma fostered mhux minn tal-familja stess, hija diffiċli għax inti trid terġa' titgħallem kif terġa' tibni relazzjoni ġdida ma' parents ġodda, trid tibildja trust magħhom mill-bidu. Ovvjament ikun hemm il-biża' li daw jaf jabbandonawk, so mhux ħatafdaħhom daqshekk. Hija diffiċli ħafna, ma mbagħadx tara l-imħabba ta' min qed jiffosterjak, naħseb mbagħad tibda taċċettaħħa bil-mod. U x'inhi l-ħolma tiegħek għadek żgħira għandek 20 sena, jekk hemm xi ħolma partikolari li tixtieq twettaq inti għadek tant żgħira? Għandi ħafna ħolm. Waħda minnhom li naħseb meta nkun kbira nixtieq forsi nadotta jew nifosserja tfal. Bis-serjetà, prosit. Għas b'sartek li ħatajdi li din. Veru tixtieq Vera nixtieq. Kif ħaddieħor nixtieq li ngħin il-ħaddieħor l-istess. Prosek, mela għandek waħda ġewwa minn dawek. Ħaġa sabiħa ħafna, veru proset, jana ġifieri veru l-istorja tiegħek hija minkejja u rrid ngħidlek anka kemm inti tfajla grazzjuża u żomm ruħek, veru għamlu biċċa xogħol tajba. Il-ġenituri tiegħek, in-nanna tiegħek, oħtok ukoll u nsellmilhom minn hawnhekk ukoll għaliex għamlu ħafna xogħol tajjeb miegħek żgur għax tidher li trabbejt fl-Għożża. Għaddi l-istorja ta' Ruth hija omm u inti għandek storja ħelwa ħafna. Storja sabiħa, mens ukoll. Inti tiffosterja tifla, l-ġmil tagħha, ħanaraw ritratti mhux ta' wiċċa, ma ħanaraw ritratti ovvjament blerjati tal-wiċċ, però inti kull meta kellimtek għat li din hija storja sabiħa wisq għalik. Inti ddeċidejt, mela nibdew minn għaliex iddeċidejt li tmur għall-fostering. Kif qalet Jana kienet xi ħaġa għalkemm ġej ovvjament xewqa forsi ġejja minn postijiet differenti li nies emozzjonatni kif qalet l-intervista tagħha għax hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Kienet xi ħaġa li dejjem kont inħossha kont żgħira li nixtieq nagħmilha. Kont narani r-rabbi, ma kontx narani r-rabbi b'mod tradizzjonali, kont ngħid nixtieq speċi ta' li naqsam ħajti ma' xi ħadd ma' tfal u nissapportjahom, imma mhux bil-forsi ikunu tiegħi, imma ma kontx għadni naf forsi kif ħajkunu l-affarijiet. U kienet xi ħaġa li ddiskutejna jien u r-raġel. Ir-raġel tiegħi mhux Malti, allura ċertu affarijiet isu ma kienx jaf daqshekk kif jaħdmu hawnhekk. Allura kienet xi ħaġa li ħadna naqra żmien tagħna biex
niddeċiduha. Insomma, għedna konna d-deċidejna fl-imkien ejja nagħmlu l-kors, ħanaraw l-affarijiet kif huma. Ħanitalmu naqra fuq għal-ħaġa, dik hija importanti li jkun hemm ċertu knowledge fuqhom dawn l-affarijiet, għax inti tisma' ħafna affarijiet hemm barra, ħafna stejjer, ħafna fimt interpretazzjonijiet u dan u ma tkunx ċerta. Allura speċi tal-korsi tik naqra idea iktar ċara għal xiex ħatidħol. Tisma' affarijiet tajbin, tisma' affarijiet li huma challenging ħafna, konna mmorru d-dar nerġu niddiskutu flimkien u jisu l-affarijiet isabdiet minn hemmhekk il-ħaġa. Issa t-tifla tiegħek għadha żgħira kemm għandha? Għandha 3 snin u 6 xhur, ġiet magħna ta' 8 xhur. Kienet għadha tarbija, kienet għadha tarbija. Issa jiena kif tista' wieħed jifhem ovvjament, inti għandek id-dinja biha, x'tagħtek din it-tifla? Tatna ħafna, affarijiet, kont nisma' nies jitkellmu fuq l-esperjenza tagħhom ta' meta jkollhom it-tfal sewwa jew inkella meta jkun hemm membru ġdid fil-familja tagħhom. Qatt ma ħsibt li ħad tkun daqshekk speċjali u qatt ma stennejt li nista' nħobb il xi ħadd daqshekk li mhuwiex blood related miegħi sewwa. Inħobba daqs li kieku kienet, ma nistax ngħid it-tifla tagħna, xorta ngħid li t-tifla tagħna. Mhix tagħna biss imma t-tifla tagħna wkoll. Sewwa, u hemm xi kuntatt mal-familja bioloġika? Żgur, it-tifla tintaqa' mal-mama tagħha, tintaqa' anke maħuta u man-nanniet. Sissa dejjem irnexxielna minn ġiex naħat mhux aħna biss li jkollna relazzjoni ħelwa ħafna fejn nistgħu. Ġifieri dak huwa xi ħaġa li bħalissa speċjalment qed naħdmu ħafna fuq, anki il-fatt li t-tifla tara lili u l-mami tagħha forsi jien naf qegħdin niddiskutu jew qegħdin nilagħbu magħha flimkien. L-aħħar esperjenza ħelwa li kelli bdejna nilagħbu hide and seek it-tnejlija aħna magħha. Nistaħbew waħda naħa waħda oħra. Ovvjament għadha żgħira forsi il-qudiem ħajkollha aktar mistoqsijiet, ħajkunu forsi xi ftit iktar challenging l-affarijiet għax iktar ma tikber iktar l-affarijiet forsi jkunu nar. Imma qed nippruvaw kemm nistgħu. Issa din mistoqsija li nagħmilha kull darba u remenda tgħid ħaterġa' tistaqsiha. Għax jiena nibda ngħid kemm huwat nobbli ħafna ta' tiffoster għaliex mhijiex adottata, però llum grazzi għall-emendi li saru fil-liġi tista' wara proċess ta' 5 snin. Sewwa, ġifieri almenu hemm dak iċ-ċans ukoll. Imma tafx ħanistaqsi. Mela. Mhijiex faċli li kieku din issir parti minn ħajtek. Tajt lilek innifsek li jista' jkun xi darba ma tibqax miegħi. Dik il-mistoqsija dejjem tkun hemm, dawk l-uncertainties dejjem ikunu miegħek tgħix bihom. Inkun qed nikdeb hekk ngħidlek isma' jiena ma naħsibx fihom. Ma jistax ikun. L-ewwel nies kull storja hija differenti. Imma u kultant nibda ngħid ifhem fl-aħħar mill-aħħar qegħdin speċi ta' nejnuha u għans li qed nara happy, qed nara b'saħħitha, qed nara kuntenta. U anki aħna kuntenti, ġifieri mhijiex xi ħaġa jiena ma narajx karità. Naf li huwa ġest nobbli, mhux qed ngħid li mhuwiex u naħseb li iktar ma jkun hawn nies li jagħmlu aktar inkunu qegħdin ngħinu familji u tfal. Imma mhix sagrifiċċju biss. Ġib ħafna ferħ dil-ħaġa. Il-preżenza tagħha, ir-relazzjoni magħha, li tara lila li tħossa li she belongs, ġifieri li this is my family wkoll. U anke l-familja tagħha ġabit li ħafna ferħu wkoll b'modi differenti, ġifieri anke l-familja tagħha stess qed iġġanni nikber. Qed tifhem jiena nħossa li it's an extended family. Din hija il-mama tagħha hija l-mara li għamlet lila. Ma nistax ma ħobbix. Kemm il-waqt titkellem sabiħ wisq, ġifieri. Dan fis-sens huwa proċess, ġifieri jkolli momenti fejn fehmtek tkellimni forsi nkellmek mod ieħor mhux fuq il-familja tat-tifla tamma inkun forsi għaddejja minn żminijiet naqra iktar diffiċli. Imma dejjem isni I try my best li nerġa' ngħid isma' fimt nerġa' niġi lura
ħanejdu hekk għalli kont u nkomplu bir-rutina tagħna u dik l-affarijiet tkun taf naqra l-xiex. Veru impressjonanti, tnej, żewġ stejjer veru impressjonanti. Remenda, dawn huma stejjer li jiena ġibuni vera nibqa' nirrifletti kemm jagħmlu ġid dawn il-familji, kemm tista' tagħmel ġid issa l qudiem Jana għax għaddiet minna u qed tgħidilna li tixtieq tkun issa li tiffosterja. Huma stejjer li kieku mhux għax ikellmuk huma ma noħtobsorx li jeżistu. Ekku, huma stejjer li jimpattawk u jiena nismagħhom kull darba li nisma' dat tip ta' stejjer nibda ngħid kemm hu worthwhile illi aħna bħala ħaddiema soċjali qegħdin naħdmu f'dan il-qasam il għaliex bil-ħidma ta' ħafna ħaddiema soċjali, bil-ħidma ta' nies bħal Ruth u oħrajn, qegħdin nagħtu opportunità ġdida lil diversi tfal u żgħażagħ bħal Jana illi iħarsu l-qudiem b'tant determinazzjoni. Ġifieri jiena meta kont qed nisma' lil Jana, jiena niftakar is-sitwazzjonijiet anke meta kienet żgħira u għalija hija xempju ta' reżiljanza mhux bissi imma wkoll l-oħta. Ġifieri jiena niftakar il-oħta ju għaddejja fil-proċess biex anke tiffosterja lilha id-determinazzjoni li kellha illi jisma' hemm moħħti illi hemm bżonn illi xi ħadd ikun qed jikkura u jiena qiegħda hawn lesta li ntija dak kollu li għandha bżonn. U niftakar hekk determinazzjoni u jiena nisma' lil Jana titkellem nibda ngħid ir-reżiljenza qiegħda fil-familja u bla dubju illi għandna l-persuna tant sabiħa li għandna llum il għaliex għaddewla ħafna valuri illi huma b'saħħithom ħafna. U jiena nisma' lir Ruth għalija wkoll naħseb naqxet il-prinċipju wara l-fostering. Għaliex il-fostering mhuwiex faċli, il-fostering mhux dejjem ikun hemm sitwazzjoni fejn xi ħadd ikun qed jiġi bioloġikament mill-persuna, jaf illi bioloġikament ma tkun tiġi xejn mit-tarbija jew mill-tifel jew tifla, imma jagħtu tant imħabba, jagħtu tant għajnuna lil dawn it-tfal. Ġifieri għandna ħafna drabi tfal li ma jibqgħux mal-familja tagħhom u aħna nkunu rajnihom f'dak il-mument illi actually qed jidħlu ġo familja ġdida, meta mbagħad nibdew insegwuhom u naraw l-andament, il-progress enormi li qed jagħmlu meta jkunu ġo familja li tittihom ħafna mħabba, li tittihom ħafna paċi li b'mod tranquill qed jikbru, nibda ngħid anke jekk għamlet ġurnata f'din is-sitwazzjoni u kollu worthwhile naħseb wara jekk tagħmel diversi żmien. U allura naħseb illi l-fostering il-kunċett tiegħu huwa li nippruvaw ngħinu lill-familja sakemm di tiġi fuq saqajja biex it-tfal jirritornaw lura, dak huwa prinċipju sagrosant illi nibqa' nemmen fih b'qalbi kollha. Imma kif qed tajjeb inti, in the meantime daw it-tfal qed jingħataw ħafna għajnuna u llum il-ġurnata permezz ta' emendi fil-liġi hemm ukoll klawżoli li jekk il-ġenituri jekk il-familja ma jirnexxilix tiġi fuq saqajja minkejja l-għajnuna kollha illi tkun qed tingħata, dawn it-tfal jistgħu mbagħad jingħataw l-istabbiltà fil-post fejn ikunu qegħdin jiġu adottati. Mela, x'taq nistaqsi ftit ċifri taf li nħobbhom iċ-ċifri. Bħalissa kemm għandna tfal illi qegħdin taħt kura alternattiva. Ekku, mela, taħt kura alternattiva bej wieħed u ieħor hemm 450 tifel u tifla li minnhom 225 tifel u tifla qegħdin ġo foster care. Meta qed ngħid ġo foster care il-maġġoranza jkunu ma' familji li ma jiġux minnhom, imma għandna persentaġġ ta' familji li b'xi mod jew ieħor jiġu minn dik it-tarbija jew minn dak it-tifel jew tifla u jkunu ikkwalifikaw ukoll għal fostering. Tajjeb li ngħid illi il-kunċett tal-fostering huwa illi il-matching isir dejjem mid-direttorat. Mela jekk hemm persuna li qed trabbi lil xi ħadd jew persuna li qed trabbi li xi ħadd jiġi minnha, tajjeb, dak ma jistax jissejjaħ fostering għaliex il-liġi tajt illi il-matching ġifieri t-tqabbil bejn it-tarbija u l-familja għandu jsir dejjem mid-direttorat u hemm diversi raġunijiet legali u soċjali għalfejn dan iseħħ. Ma bejn wieħed u ieħor għandna 225 tifel u tifla illi qegħdin jiġu fosterjati għand bejn wieħed u ieħor 200 familja il għaliex għandna familji illi jkunu qegħdin jiftħu djarhom għal iktar
minn tifel jew tifla waħda, ġifieri hemm min għandu diversi, hemm familji li joffru respite, ġifieri aħna jkollna sitwazzjonijiet ta' tfal li għal ftit żmien ikun hemm bżonn illi jiġu kurati, pereżempju għax il-familja tagħhom, il-mama tagħhom tkun qed tieħu kura ġewwa l-isptar pereżempju. U allura dak ngħidulu respite aħna. U mbagħad għandek proċess iktar long term bħalma pereżempju huwa l-każ ta' Ruth li b'mod iktar fit-tul ikunu qed jieħdu ħsieb lil din it-tifel jew tifla sakemm niddeterminaw jekk it-tifel jew tifla hijiex lesta li tmur lura mal-familja jew inkella tibqa' tirrisjedi fil-post. Ma nafx hekk minn dawn mindu daħlet l-emenda fil-liġi. Kien xem dawk li ġew adottati mbagħad. Iva, kien hemm diversi tfal li ġew adottati. Ovvjament biex tiġi adottat irid ikollok bej wieħed u ieħor tkun ilek il fuq minn 5 snin illi qiegħed ġol l-istess foster placement. Ta' xi ċifra jew Blamment u għana diffiċli ngħidlek għaliex ukoll hemm diversi każijiet li għadhom fil-qorti bħalissa u għadhom ma nqatawx. Però qed inqarbu ġifieri fejn qabel konna ngħidu rari ikun hemm adozzjonijiet lokali, illum kellna xi għexieren diġà ta' adozzjonijiet illi permezz ta' minn fostering għal adoption daw irnexxielhom illi anka jaddottaw l-tfal. Tajb illi ngħid illi anka l-emendi tal-liġi llum il-ġurnata jħallu lit-tifel illi jiddeċiedi anka l-kuljum tiegħu. Illa li xkellna tfal u meta konna qegħdin nikkonsultaw anka ma' tfal kien hemm tfal li qalulna aħna nixtiequ niġu adottati, imma għalija l-identità tal-familja bioloġika tiegħi hija importanti ħafna u nixtieq illi jekk niġi adottat minn min qed jiffosterjani xorta b'xi mod inżomm il-kuljum tal-familja bioloġika tiegħi. U dik illum il-ġurnata hija possibbli wkoll grazzi għal konsultazzjoni ma' tfal. Ekku, jiena nieħu gost nisma' Liljana ma' għalina huwa importanti ħafna illi nkunu qed nisimgħu lit-tfal għaliex jekk aħna qegħdin l-ewwel qed niddeċidu fuq il-ħajja tagħhom, dik fl-aħħar mill-aħħar mhijiex il-ħajja tagħna, dik hija il-ħajja ta' kull individwu illi għandu l-aspirazzjonijiet tiegħu, illi jixtieq u jaf forsi fejn jixtieq jasal l qudiem u allura huwa l-obbligu tagħna li aħna nkunu qed nikkonsultaw kemm meta niġu biex nagħmlu l-care plans ta' daw it-tfal, imma anke fuq livell ta' policies u anke leġiżlazzjoni. Interessanti. Se nħalli fidejjana dawk illi forsi qegħdin jaħsbuha jekk għandhom xi fosterjaw jew le. Tista' tħalli messaġġ inti? Kieku jiena naħsebha sew nara il-benefiċċji u challenges tagħha ta' dil-journey u naħsebha darbtejn u naħseb jien kieku jien personali nagħmilha xi hija journey vera sabiħa. Imma ovvjament ikun hemm xi challenges żgħar irridu jiftakru il-persuna li ħadd iffosterja li dawn it-tfal ġejjin minn background naqra diffiċli, so ovvjament trid tieħu l-package kollu, it-tajjeb u l-ħażin magħhom. Jana Polidano, nirringrazzjak ħafna Ruth Anċilleri, storja mill-isbaħ, proset tremenda, grazzi tal-li kont magħna. Dawk li jkunu jixtiequ jagħmlu fostering tistgħu tmorru fuq il-paġna tal-appoġġ u xek. Fostering Malta jew inkella jikkomunikaw magħna fuq 1778. 1778 1778. Grazzi lil Marco Spiteri, direttur u l-kru kollu li għandijaw anki fil-Kamra tal-Kontroll. Kuxjenza jerġa' jkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.